Ebda sorpriża fl-elezzjoni każwali fuq id-9 distret biex jimtela s-siġġu parlamentari li tbattal wara li Leo Brincat inħatar awditur fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Sa minn ftit tal-ħin wara li beda l-att tal-voti fin-naxxar, il-garżella tal-eks sindku tal-Imsida Clifton Grima bdiet timtela ġmiela biex siegħu nofs wara kien ikkonfermat li l-avukat ta' 33 sena se jkun il-membru parlamentari ġdid. Ma din l-aħbar ma naqsux il-kummenti ta' sodisfazzjon. Ovvjament kuntent ħafna, irrid nibda billi nirringrazzja għal dawk kollha li kellhom fiduċja fija, kemm dawk li tawni l-ewwel preferenza u anke dawk li ħasbu fija fil-qiegħ tal-vot tagħhom. Ovvjament, kif dejjem ngħid jiena, esperjenza ġdida, il-ħidma dejjem tkompli u rridu nkomplu naħdmu sabiex vera naraw li Malta tkompli tinbidel. Għall-elezzjoni każwali tefgħu in-nomina wkoll Simon Saliba, Manuel Mikallef u Nikita Zammita Lamango b'dawk preżenti fis-sala tal-att tal-voti jawguraw lil kandidat elett mal-mument li laħaq il-kwota ta' 1877. Hawn Grima tenna li l-prinċipji li se jnebħu l-ħidma tiegħu huma l-istess prinċipji li qed inebħu l-ħidma tal-Gvern. Hija magħrufa l kulħadd irridu naħdmu ħalli inkompli kif diġà bdejna nollu livell tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin, inkomplu kaplu l-middle class u anke nkomplu naħdmu propju sabiex nindirizzaw ċertu problemi li jiena nsejħilhom illum il-ġurnata endemiċi tas-soċjetà Maltija. Irridu nkomplu naħdmu propju ħalli noħorġu aktar nies mill-bracket tal-faqar. Palissa għandna rekord tal-iktar nies li jaħdmu, rekord tal-inqas nies illi jinsabu qiegħda, rridu nkomplu naħdmu anke biex intejbu il-kondizzjoni tax-xogħol ta' dawn in-nies.